Il-paċi fil-kamp. Fuq il-front tal-battalja fl-ewwel gwerra dinjija 1914. Lejliet il-miliet. Dik kienet lejla ta' kesħa u s-soldati fuq kunaħa, il-Ġermaniżi fuq naħa u l-Ingliżi fuq l-oħra kienu qegħdin fit-trinek tagħhom jitgezzu kemm jistgħu ma' xulxin biex jisħnu. L-art kienet miksija bil-borra, fis-sema kienu jidru xi kwiekeb u l-qamar jiddi. Il-kanuni kienu jisparaw. Għalkemm il-miliet kien riesaq, il-gwerra komplet sejra. Fl-aħħar iżda, rib nofs il-lejl, ġrat ħaġa kurjuża, ħaġa li ma titwemminx. L-isparar naqas u fl-aħħar spiċċa għal kollox. Fritz, x'kesħa fina? Għavolli għadin fil-kamp ungezzin sawa? Tassew Hans, subajja vjola, lanqas nista' nissaportihom. Min jaf pajjiżna l-Ġermanja x'kesħa qed tagħmel? Min jaf il-mara u t-tfal? Min kellu jgħidilna li kellna nitilqu l-pajjiżna biex niġu hawn, niġġieldu, nissugraw ħajjitna, ma nafux jekk għadx niltaqgħu mal-eżistana li ħallejna warajna. Min jaf tassew? Fritz, dal-għodu aħna ma rajniex il-dawk sitta minn sħabna jaqgħu jmutu ħdejna. Ftit qabel kienu mimlijin bis-saħħa bħalek u bħali. Msiken. Lanqas irrid niftakar. Hans, dal-għodu messet lilhom. Lilna tajt. Meta ser imisna? Il-bambini ħarisna. X'qerda ġib magħha l-gwerra hux? Il-gwerra li ħolqu bejnietom il-bnedmin biex jikbru minn fuq dar xulxin. U min kellu jgħidilna li propju llum lejliet il-miliet kellna nkunu aħna hawn niġġieldu fi gwerra qalila bħal din. Iva, illum il-miliet. Il-miliet ifesta ta' ferħu ta' paċi. Illum ma jmisniex qegħdin niġġieldu, imma jmisna nifqu mill-ġen tal-gwerra u nagħmlu paċi ma' xulxin. Iva Hans, qed tajt sewwa. Imisna nqumu nkunu f'paċi f'dan il-lejl qaddis. Nifqu għal din il-ġurnata tal-miliet. L-anġli ħabbru l-paċi u aħna rridu din il-paċi tinżel fuqna mill-ġdid. Illum, ejjejt niġġiela ġekk. Id-duħan ċajpalli għajnejja u l-isparar taqqabli widnejja. Idejja kesħin silġ. Mela bħal tiegħi Steve. Il-gwerra dan li ġib magħha.
Nirringrazzjaw l-Alla li għadna ħajjin. Kieku għandi fl-ixkun whisky. Inniżlu f'din il-kesħa kollha. Jien mhux bħalek. U kif donnu tasal biex ma taħseb xejn, ħlif dil-battalja li qegħdin fiha, Steve. Bilħaq, għetlek Jack, x'kartolina sabiħa irċevejt minn Antibni Joe. Le, metlix. X'kitiblek sabiħ fuqha? La nkunu fil-mess, nurijilek. Kitib li jekk. Lil-papa li qiegħed jiġġieled fil-gwerra fil-ġranet tal-miliet. Tqabbiżlek id-dmuħ minn għajnejk. Tassew, Steve. Għandek tgħid, il-miliet hija festa ta' mħabba. Il-festa ta' twelid ta' Ġesu li ġi biex jifdina u jaqqalt l-bnedmin ma' xulxin, fl-imħabba. U l-bnedmin ħsibhom biss fil-mibeda u fil-gwerer. U aħna qegħdin hawn. Nitfnu fin-nofs. Jekk ma toqtolx, joqtluk. Jekk ma toboċ, ma żżomx fuq riġlejk. Dak, Steve, għax aħna mqabdin. Namlu dak kollu li jgħidulna. Iżda llum il-miliet, imisna jkollna daqsxejn ta' fer. Imisna ngħaddu ġurnata jew xi ġranet ta' ħbiberija u ninsew li qegħdin fil-gwerra li tifridna minn xulxin. Inti xi tgħid? Jien ngħid li din il-ħaġa tista' ssir jekk jagħtuna daqsxejn ċans u niftehmu fuqha. F'daqqa waħda, f'dak iskiet mit-trinek, instema l-kant tas-soldati, is-soldati Ġermaniżi. Il-kant tal-innu li twilet fil-lejla tal-miliet f'wieħed mill-irħula tal-Awstrija. U lejl ta' skiet, lejl tal-miliet. Il-qlub bdew ħabtu bil-qawwi. Il-ħnoħra weġbuhom bl-istess kant. Kienu l-irħna ta' soldati Ingliżi ikantaw fil-kampijiet tagħhom. Hark the Herald Angels Sing. Il-Ġermaniżi ħassewhom ma jistawx iżommu bil-ferħ. X'inraw lis-soldati Ingliżi u Skoċċiżi komplew magħhom fil-kant. Għalhekk il-Ġermaniżi reġgħu qabdu jkantaw. Din id-darba "O Little Town of Bethlehem, how still we see thee lie". U s-soldati Ingliżi u Skoċċiżi reġgħu qabdu magħhom u kantawha wkoll. Fl-aħħar, dawk iż-żgħażagħ Ġermaniżi mimlija bl-entużjażmu tal-għaġeb ma felħux iżjed. L-uffiċjali tagħhom ippruvaw iżommuhom, iżda kien kollu għal xejn. Il-Ġermaniżi għamu minn postom, ħarġu mit-trinek tagħhom u marru fuq l-art li la kienet tagħhom u lanqas ma kienet tal-għadu. L-Ingliżi ġrew ukoll lejn dik in-naħa u waqfu, iċċassaw lejn xulxin,
ma felħux iżommu iktar. Edu l-azzarini fl-art, dbismu lil xulxin, ma sabux klim biex ifissru dak li kellhom f'qalbhom, fetħu dirajhom biex jilqaw lil xulxin, u mbagħad tanqu bħal laħwa. Ma ħassewhomx iżjed soldati u wis anqas dewwa ta' xulxin. Dawk kienu waħwa, ipartu s-sigaretti u ċ-ċikulati li kellhom. Il-Ġermaniżi ma kienux ġejjin aktar minn naħa ta' fuq tal-Ġermanja jew minn naħa t'isfel tal-Bavarja. L-Iskoċċiżi ma kienux ġejjin aktar mill-Highlands u l-Ingliżi mill-Ibliet u minn qalb il-ħdura tal-Għalieqi. Kienu ħaġa waħda, kienu kollha l-istess. Ħanwaqfu dil-battalja għalfejn inxerdu d-dem. Għatuna l-paċi, nessuna l-ġuħu l-em. Dan kien lejlet il-miliet li baqa mnizzel fl-istorja tad-dinja. Il-paċi fil-kamp baqet sejra l-4 tim sħaħ u s-soldati kienu jkompluha għal dejjem li kieku ħallewhom. Din waħda mill-isbaħ ġrajiet li fiha l-umanità talmet tħobb u tħobb bis-serjetà. Eine Flasche Rotwein